Meta raw l-isptar San Luqa baqa' kif kien u l-flus ħerġin. Raw l-isptar Fawdex ma nbenix u l-flus ħerġin. Raw Keren Grek ma tranġax u l-flus ħerġin. Ejja allura nibqgħu rasna fir-ramel ta' Paris mu jiġi xejn, il-verità hija li dawn jażlu biss l-interessi partiġani. Jew l-interessi kriminali illi jkunu miftemin magħhom. Hekk iddikjara l-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt intervista li saret mill-editur eżekuttiv tal-Malta Today, Kurt Sansone, fuq Net Television, programm speċjali li matulu ġew indirizzati l-aħħar żviluppi brabta mal-inkjesta Vitals. Bil-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek jispjega kif qabel qed jibqa' jattakka l-istituzzjonijiet minkejja li dawn qed jagħmlu xogħolhom wara li seħħet din is-serqa ta' miljuni mit-taxxi tagħna. L-inqas Chris Fern, dam jew ma damx u dan issa rridu ntulu tajjeb, jider ċar illi għandu rispett lejn l-istituzzjonijiet ħafna iktar milli għandu l-Prim Ministru, illi għadu jattakkom. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista fakkar li din is-sitwazzjoni li tafana fija l-Gvern Laburista waslet għal sitwazzjoni negattiva fil-pajjiż stor ta' Roberto Bella. Sfortunatament il-kriżi li fil-pajjiż qed teffettwa it-tranquillità tan-nies anke fi djarhom. Miegħek jagħmlu l-arja u jkissruk u huma idawru l-miljuni, jaqsmu l-miljuni u jagħmlu li jridu. Matul l-intervista Bernard Grek qal li kandidati tal-Partit Nazzjonalista lesti jaħdmu għal familji Maltin. Jien issa qed inġiblek il-bidla fil-ħajja tiegħek personali. U qed inġibu għal-bidla minn issa anke fil-ħajja tiegħek personali għaliex dak li huwa dej qed jeffettwa lilek. Għax għandek Prim Ministru li mhuwiex iffukat. U allura mhux iffukat fuq il-problemi tiegħek ma jistax la jisimek u lanqas jindirizzhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa se jibqa' jara biss l-interessi tal-poplu Malti Wawċi. Jien nieħu gost meta nara pajjiżi mmexxi sew u għalhekk qiegħed fil-politika jien. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza protesta nhar it-tnejn li ġej fis-6 ta' filgħaxija quddiem il-Parlament sabiex verament il-poplu Malti Wawċi jingħata is-saħħa li tixraqlu.